Il-Gvern għadu mhux qed jagħti indikazzjoni dwar se jiġri f'Diċembru b'rabta mal-miżuri tal-pandemija dan fejn jidħlu mhux biss il-ġranet tal-miliet iżda anki l-ewwel jiem tax-xahar iddieħel. Il-mistoqsijiet dwar se jiġri f'Diċembru komplew jiżdiedu wara fl-aħħar jiem żdiedu il-każijiet attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna. Bil-Ministru Chris Fearn jgħid il-Net News li kif in is-sitwazzjoni preżenti ir-restrizzjonijiet se jibqgħu l-istess. M'għandniex għalfejn illum nerġgħu nżidu miżuri. Irridu nibqgħu kawti u naraw x'ikun qed jiġri. Aħna qegħdin naħsbu li l-booster ħatkun fattur importantissimu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar sigħat f'Malta instabu 40 każ ġdid tal-COVID-19 bil-każijiet attivi issa tilgħu għal 298. Id-dejta tal-aħħar 7 ijiem hija l-aktar waħda għolja f'dawn l-aħħar 6 ġimgħat. Bħalissa 9 persuni li qed jirċievu l-kura f'Mater Dei b'3 jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Fl-aħħar sigħat fiqu 13 il-persuna u l-arvektar bħalissa huwa dak ta' 1.6. Il-Ministru qal li l-fuq minn 3/4 tal-persuni li għandhom aktar minn 70 sena sal-ħamis kienu ħadu l-booster tal-vaċin. Mit-tnejn li ġej il-ħaddiema tas-saħħa l-allima u l-istaff fl-iskejjel se jkunu qed jingħataw il-booster. Huwa qal li Malta se tkun qed toffri l-booster lil kulħadd minn 12 il-sena l fuq. Il-Ministru qal li mill-bidu ta' Diċembru se jibdew jingħataw il-boosters lil dawk il-persuni li għandhom il-fuq minn 60 sena fil-waqt li minn Diċembru se tibda reġistrazzjoni tal-persuni li għandhom bejn il-45 u 60 sena. Għal domanda oħra ta' Net News dwar is-side effects tal-booster, Chris Fearn għalinna li l-effetti huma simili ħafna bħad-dożi tal-vaċċin. L-effects tal-booster huma l-istess side effects li huma żgħar li kien hemm meta persuna ħal-ewwel jew it-tieni doża, ġifieri le hemm xi side effects serji li ġew irrappurtati. B'kollu sa issa l-pandemija kkawżat 462 mewta f'pajjiżna l-ebda vittma ma kienet irrappurtata fl-aħħar 24 siegħa.